E kif ta' kuljum issa qed naraw li żewġ kandidati għat mexxija tal-Partit Laburista jħarxu l-kampanji rispettivi tagħhom biex jieħdu post Joseph Muscat li se jibqa' mwaħħal f'postu sa 12 ta' Jannar, mhumiex biss id-deputat mexxejja tal-Partit Laburista Chris Fearne u d-deputatu konsulenta Joseph Muscat Robert Abela li għaddejjin bil-kampanji. Ma jistax jonqos li issa li f'Jannar mistenni jkollna Prim Ministru ġdid, il-membri tal-grupp parlamentari Laburista bdew ukoll bl-isforzi tagħhom biex jieħdu posthom huma wkoll fil-kabinett il-ġdid li se jifforma jew Fearne jew Abela wara 12 ta' Jannar. Wieħed minn dawk li beda juri li qed jerġa' jfittex post fil-kabinett huwa l-eks Ministru tal-Intern Manuel Mallia. Dan hekk kif post fuq Facebook isaqsi f'liema kariga tixtieq li jirrappreżentak Manuel Mallia fl-2020. Mallia kien tkeċċa minn Muscat mingħajr telf ta' ħin u mingħajr stennija ta' inkjesti fil-konfront tiegħu. Dan wara li x-xufier ta' Mallia kien spara fuq karozza wara li laqtitlu il-karozza ministerjali. Lilin minn l-inkjesta jew mhux inkjesta. L-għażla kienet jekk jirriżenjax jew jekk inneħħiex. L-inċident seħ lura fl-2014 u Mallia kien tilef postu immedjatament mill-kabinett tal-Ministri. Minkejja li Manuel Mallia kien reġa' ġie elett mal-ewwel count fl-2017, baqa' ma natax post fil-kabinett. Kejl differenti għal kollox minn dak li uża l-istess Prim Ministru Joseph Muscat ma' diversi ministru persuni oħra qrib tiegħu fuq każi ferm aktar gravi minn din ta' Mallia u minn dak li uża ma' Michael Falzon li wara l-iskandlu ta' Strada Żekka reġa' ingħata post fil-kabinett fl-2017 meta inħatar Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali.